Li ma diskors għalulek xi ħadd jista' jkun mhux diskors, jista' jkun frażi. Tajjeb. Tajba. Li baqa għal dejjem f'moħħok li kważi sar ir-reliġjon tiegħek. Li qatt tisma' minn ħaddieħor jekk tagħmel xi ħaġa. Qatt tisma' minn ħaddieħor. Għax ħaddieħor jafjaqtalek qalbek, Ħaddieħor jista' jkun qed jgħidlek xi ħaġa ġejt ukoll. Jista' jkun imma inti l-idealment Għax ġifier ma li tismax. tħoss qalbek u jgħidlek moħħok. Imma ġili xħat tik Imma- parir. Tajja. Imma somma jista' jkun li qalbek u moħħok imna l-ħin ukoll. Jista' ma jkun li importax. qalbek u moħħok ma jaqblux, inġili ma qablux, wieħed jgħid biex- motu l-oħra tajt. Imma biex niġi fija kieku smajt minn nies ma ġejx naħdem magħkom jiena. Għaliex għalulek. Nies kienu jgħidu li imma hemm xogħol fil-privat hemmhekk li kieku ma rriskjajtx mhux jetaw. Le, riskju tajjeb, il-riskju. kif? Mela żomma den irranġaw naqra, mhux ma tagħtix każ. Tiżjen? Li qed Mbagħad tagħmel li trid. Imma idealment U tuħu riskju, Għax- għandek tnejn. anke jgħidu lek mhux illum il-ġurnata, jekk jgħidu lek xi ħaġa omma komissierek, jew ma tagħmilx xi ħaġa ħabba omma komissierek, għadha pietada omma komissierek mhux se jkunu fid-dinja. Ġifieri ħad tkun m'għamilx dik xi ħaġa jekk smajt minnhom Vera. u battel u jiddispjaċik wara. Imma ġieri. Imma ġili għajdu l għall-aħjar. Jgħidulek eh? Mhux dejjem jgħidulek għall-aħjar omma kummissarja l-ħares. dejjem jgħidu, imma huma jgħidu lek xi jaħsbu li huma tajjeb. Xumma mill-esperjenza tagħhom jitkellmu. True, imma at the end of the day, u mbagħad ġifieri mhux qed ngħid għall-ġenitur biss anke għan-nies min jgħidlek u li qed tagħmel xek, alla ħares tisma' minn kull. Le, ma min tix tiġi taf kif, affettwat ġifieri- Jien naħseb għandek tisma' mbagħad tagħmel l-ostrina trid. Eżatt, Imma tisma' trid. Trid tisma'. L-opinjoni noħodha. With your gut feelings. Ngħidilkom that- fejn that- nitfaħħu.